F'reazzjoni li fija daħal il-kap veru tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina qabel ma ntqal li l-partit se joħroġ stqarrija uffiċjali, intlaqet bil-ferħ is-sentenza fil-konfront ta' Malta fuq il-programm ta' ċittadinanza li bih jitlu miljuni ta' euro għal pajjiżna fosthom favur investimenti soċjali. Saħansitra kien hemm ftaħil li bil-pressjoni li saret mill-Partit Nazzjonalista wasal dak li seħħ it-tlieta filgħodu. Dak li laqam lilu nifsu bħala deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi ħareġ jiġri fuq Facebook jikteb u jifra li hu u l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil, l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa, id-deputat nazzjonalista Carola Aquilina u l-Aqda Repubblika ingħataw raġun. Azzopardi konferma li huwa u l-Partit Nazzjonalista attakkaw il-programm ta' Malta li bih il-pajjiż daħal mal-1.5 biljun euro biex jinvestihom fin-nies fosthom fi proġetti ta' housing soċjali u għajnuniet ma' min hu marit. Fil-fatt l-attakki waslu biex infetħet kawża kontra Malta fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea u kien hemm din id-deċiżjoni kontra pajjiżna. Sa dan it-tant l-Europarlamentari David Casa wkoll kiteb mill-ewwel jiftaħar li kellu raġun u filwaqt li semma nies bħala Azzopardi, Simon Busuttil u Carola Aquilina żied magħhom li Roberta Metsola li ħadmet ukoll għad-deċiżjoni tal-lum. Fil-fatt b'kitba bl-Ingliż Metsola ħarġet tilqa' sentenza tal-Qorti Ewropea fil-konfront ta' Malta fi kliem ġie deċiż dak li kienet ilha taf. Hija nfexxet f'tajjir fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta Bela u qalet li dan il-qafas immina l-istrateġija ekonomika ta' pajjiżna meta dan il-qafas daħħal flus li ntużaw fi proġetti ta' housing soċjali u anke salva eluf ta' impjiegi bl-għajnuniet waqt il-pandemija fost l-oħrajn. Minnaħa l-oħra laqdiet estremisti nazzjonalista Repubblika u Occupy Justice ħarġu stqarrijiet jifirħu bid-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea u ma wkoll attakkaw lill-Prim Ministru Roberta Bela.